Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquarta filgħaxija dejjem fuq One. L-eks Prim Imħallef Silvio Camilleri jidher li għandu opinjoni fuq prattikament kollox u jitfa' kummenti fuq il-portals tal-aħbarijiet bħat Times Online li varjaw sa anke fuq dak li jiġri barra minn xtutna. Iżda l-aktar li spiċċa għamel ħoss kienu kummenti li għadda dwar ir-riforma fl-inkjesti maġisterjali u għat li diversi avukati esperjenza argumentaw li tali tibdil kien ilu inħassi snin anke minn żmien l-istess Camilleri, il-Prim Imħallef Emeritu ħareġ qatta bla ħabel kontra li jiġu eliminati l-abbużi mis-sistema. Interessanti jibqa' l-fatt li aktarx biex jiġbed l-attenzjoni tal-istess Times fejn tefa' il-kumment dwar l-inkjesti maġisterjali, Silvio Camilleri rrepeta il-kumment tiegħu għal aktar minn darba fi kliemu bla dubju jispikka l-akkanizmu politiku kontra l-gvern li ċertament ma jirriflettix laqqas tajjeb fuq il-pożizzjoni ta' ġudikant li għalkemm illum irtirat għadu iġor it-titlu ta' Prim Imħallef Emeritu. Persuni mitla sow tal-qrati tagħna qalu lil One News li tali atteġġjament xejn ma jawgura tajjeb u żgur mhux fil-livell tal-istandards li wieħed jistenna minn persuna li għal snin servit bħala Prim Imħallef. Interessanti li Camilleri spiss jikkummenta fuq dak kollu li jiġi għal għajnieh kummenti kontinwi u f'kull mument minn kummenti fuq l-ispettaklu televiżiv Big Brother għal politika Amerikana, deċiżjoni tal-qorti sal-fatt li kumpanija ġurnalistika biet is-sem tagħha. Ma joqsux laqqas l-attakki kontinwi kontra il-gvern. Camilleri jibqa' mfakkar għal fatt li meta kien Prim Imħallef kien ġie innominat biex iservi fil-Qorti Ewropea iżda spiċċa falla mill-iskrutinju u ma ġiex aċċettat. Fiċ-ċrieki tal-ġudikatura u ferm magħruf meta ipprotesta kontra it-tibdil fil-protokoll tal-Istat għax baqa' ma niżżilaqat li sab ruħu wara l-Speaker tal-ogħla istituzzjoni f'pajjiżna, jiġifieri il-Parlament u wara l-Arċisqof fil-lista. Sussegwentament waqt li kien chairperson tal-Kumitat tal-Avukati, l-istess Camilleri ipprova jissuġġetta lill-avukati prospettivi għal mistoqsijiet degradanti u li jitlu fuq il-ħajja personali tagħhom bħal jekk m'għandhomx diżabilità fiżika.